Nilqawkom lura u l-appartament tagħna fil-waqt li nirringrazzjawkom li qegħdin issegwu l-programm Lifestyle & Co. Miegħi għandi lil Matteus Grasso naf li tkunu qegħdin tistennew ħanka kull nhar ta' tlieta għas-sessjoni divertenti kif ukoll informattiva ħafna li konna miegħu. Matteus, kif inti? Tajjeb immens. Kif kienet il-ġimgħa? Impenjata? Iva, le, impenjata dejjem, ġifieri minn ħaġa l-oħra, però Għabdu naqra miegħek fuq di tal-ħelu. Però aħna li nafu li inti tikol minn dawn l-affarijiet, u ma fija xejn ħażin milli tikol minn dawn l-affarijiet. L-importanti huwa il-kontroll. Il-kontroll dejjem, ġifieri anka jiena stess pereżempju, jekk ngħid il-ħadd għal-mod tal-kelma ħrixt, ma tal-familja forsi ma sħabi, eċetera, eċetera. Billi inti wara l-ikla normali tiegħek tieħu xi ħaġa, tieħu xi ftit deżerta pereżempju, pjuttost insib, u din anka sabuha bir-riċerka, ġifieri xejta barra minn hawn, illi inti jekk tagħti rigali lek innifsek, jekk tgħid isma' jiena wara ġimgħa noqgħod attent u ġimgħa nirsisti u ġimgħa nitħabat. Tajjeb, billi nieħu trit żgħira bħala rigal, anzi, mhux tal-li ma ħaramel xejn ħażin. Inti ma xiex taqbel ma' cheat meal jew ma' cheat day. Cheat meal, definitely, ġifieri. U cheat meal il-kelma ġifieri n-nies ġabuha għax fil-verità il-propja kelma hija refeed meal fejn inti terġa' tagħti lil ġismek ċertu kaloriji illi tkun naqqaslu normalment matul il-ġimgħa biex inti tonqos insomma eċetera eċetera ma għadux komplikazzjoni. Ġifieri di ta' cheat day naqra żbaljata. Le, għax li jiġri Brian normalment dak il-każ huwa tgħid wassal ħadd minn filgħodu sa filgħaxija, anke jekk m'għandix ġuħ, donuts, pizzas, burgers, ħanifanga mbagħad jiġi pereżempju jiena fit-tnejn tal-erba' meta jerġgħu jintiżnu daw jgħid ara Marelli bqajt fejn kont. Żgur. Għax inti f'dik il-ġurnata vendikajt ruħek mill-ġimgħa sħiħa u kif ngħidu dejjem. In-nies Brian normalment jassumu li trenjaw u ħarqu iktar kaloriji milli fil-fatt ħarqu. U meta ma tiġi għall-ikel jassumu li kielu inqas milli fil-verità ikunu kielu. Ġifieri jerġa' jibda il-bilanċ jiżmaga. Illum li xtaqt nitkellmu fuqhom Brian huma l-famużi supplements. Issa. Meta tkun ġurnata bħallum, li tgħid il-Marelli. Meta din nitkellmu supplements. Supplements kiex huma affarijiet daw li ħajjnuna ikonna dieta aħjar kif. Mela, suppost is-supplements ikunu the cherry on the cake. Mela jekk inti għandek dieta tajba u qed titrenja kif suppost, ċertu supplements ta' ċertu ditti, tajjeb biex inkunu ċari għax ta' mhux kull ditta hija ġenwina u mhux kull ditta hija ħażina, importanti ħafna nifhmu għadek il-kunċett. Però jekk huma ikunu ġenwini, jgħinuk fost l-oħrajn biex inti tirkupera aktar malaj mis-sessions tiegħek dik li jgħidula recovery, jgħinuk forsi wkoll għax ikollhom ċertu herbs, ċertu ingredienti illi ħajjnuk biex inti taħraq iktar xaħam, kunu affarijiet naturali suppost ġifieri, però aħna għalfejn qegħdin hawnhekk illum. Biex lin-nies ninfurmawhom illi jisma' mhux kull m'għandek miktub fuq il-label hija approvata, anzi, u dan huwa l-ewwel punt. Temmnux dak kollu li jkun hemm miktub fuq il-labels. Mela jekk xi ħadd kwalunkwe ditta fuq kwalunkwe prodott iktiblek pereżempju lose 5 kilos in 5 days, taħsibx li għax dak qiegħed miktub hemmhekk li approvat minn xi gvern jew minn xi assoċjazzjoni. Anzi normalment wara xi claim salvaġġa bħal dik ikollhom xi stilla u mbagħad isfel b'xi tipa rqiqa żgħira Brian tara miktub this claim has not been authorized by the Food and Drug Association pereżempju. Ġifieri isma' dal qed ngħidu hawn mhux approvat, qed ngħidu ġast aħna. Imma huma bil-liġi li għamlu dak l-istajn u għamlu dak l-avviż, allura jistgħu imexxu. Ġifieri, mhux kull ma jlaqqu dejjem. U dawn l-affarijiet ta' lose fat fast b'garanzija li tibqa' lajbirek tom dal dejjem, eċetera, eċetera, ma jeżistux għaliex. Għax aħna li rridu nagħmlu huwa li ninvestu kuljum, kif tinvesti fik innifsek kuljum, Brian? Billi kuljum toqgħod attent x'tiekol. Tara li inti qed taħraq iktar milli inti tiekol biex ma tistorjax fett. Tara li inti qed tagħmel eżerċizzju ta' spiss, ħalli ngħidu mhux ta' kuljum. Però jekk jista' jkun iva għaliex mod regolari ħafna. U dak l-investiment ta' spiss il-qudiem anke issa li nistgħu ngħidu li wasal is-sajf. Sakemm issa l-ġimgħa dieħla nerġa' tiġi x-xita, mhux se niskanta b'xejn. Tajjeb, bażikament illi mbagħad ħansibu illi isma' aħna dak kollu li bdejna niżiraw finalment qegħdin naħżu il-frott illi għamilna. Tajjeb ġiet tisma' fuq is-supplements ukoll. Ġbita li Mela, claim oħra illi nsibu ħafna fuq dawn il-prodotti hija illi iktar ma tieħu iktar aħjar. Mela, pereżempju, isma' hi, l-aħjar tieħu bej 1 to 4. But 4 is recommended. Ġifieri Alla jbierek. Jekk tieħu xi erba' minn daw il-pilloli, daw ħajtu garanzija ta' isma'. Apparti lose fat fast, feel great, feel super energetic, feel really good, fine. Pero forsi id-doza li għandha bżonn
Doris, m'għandix bżonn Mary. U jekk Alla ħaresqat il-persuna tkun tieħu xi mediċini u dawn is-supplements ma jkunux jaqblu ma' dik il-mediċina, l-konsegwenzi jistgħu jkunu serji biex ma nesaġerax. Ġifieri jista' jkun anke fatali. Tajjeb, ġifieri kemm hu importanti illi jekk inkunu qed nieħdu speċjalment xi mediċini jew xi kura niċċekkjaw sew mat-tabib tagħna illi dak li qed nagħmlu mhux ħajswilna ħafna iktar qar milli ġejt. Ġifieri mhux tal-li prodott mhux se jgħinni f'xi każijiet Brian tal-li jistanka jfixkilni. It-tielet gidba illi ġieli nsibu wkoll hija li daw is-supplements jistgħu jkunu ta' replacement għal dieta tajba. Ġifieri hawn prodotti Brian li jgħidulek isma' ibqa' kull kemm trid, kull il-burgers, is-sausages, il-pizza, ħud nej minn daw 3 darbiet kuljum u qisu ma ġara xejn, pjuttost ħatejn li joħroġ is-six-pack xorta. Kif jista' jkun? Mela aħna il-bnedmi mammulin biex nieklu sew biex niċċaqalqu. U dawn il-miracle pills Alla jbierek tajjeb ħajbidlu ir-rotta tal-bnedmin tajjeb daqshekk issa ġifieri tista' tibqa' tikol li trid ma tiċċaqlax u tkun dak il-persuna vera fit u vera b'saħħtek eċetera eċetera. 3 gidbiet, koroħ u slavaġ illi qed jingannaw ħafna nies. Fl-Amerika biss Brian, kif qed ngħidu, hemm minnu ġenwin u hemm min le. Però flimkien dawn il-kumpaniji qed jiġġeneraw mal 11 biljun fis-sena fl-Amerika biss. 11 biljun. Ġifieri qed ngħidu mhux miljuni ma biljuni. Numru estravaganti. Illi iva, nibżgħu aħna illi ħafna minn dawn il-konsumaturi ikunu nies illi jridu di quick fix. Illi flok ma jgħidu sma' jiena ħalli nieħu dal-prodott, però ħarid nara l-ewwel qed nagħmel eżerċizzju regolari u qed nikol kif suppost. Għax dal-prodott jekk vera jaħdem miegħi u jekk vera huwa tajjeb għalija ħajjini biex nirkupra u biex inħossni xi ftit aħjar. Ġifieri di cherry on the cake. Kif semmejt inti Matteus fis-suq hemm selezzjoni vasta ta' prodotti u anke ditti differenti. Issa jiena pereżempju li qatt ma nkun ħadd pereżempju xi supplement qabel, kif ħankun naf x'jott verament għalija. Mela, l-ewwel qabel kollox importanti li tinforma ruħek. Illum l-internet huwa kbir. Tgħidli ġifieri kull ma nara fuq l-internet irrid nemmnu, le. Però prodott ġenwin tajjeb ħataqra ħafna fuq u ħassib ħafna reviews jgħidulhom, ħajkun hemm ħafna rimarki, forsi suġġerimenti, eċetera, eċetera. Ġieli jeżistu prodotti Brian, illi anke jitfitixhom fuq l-internet ma ssib xejn fuqhom. Ġifieri dak jista' jkun li bażikament min ikun qed ibihom ordna xi tip ta' kimika tkun xi tkun, tista' tkun forsi vera simili ta' suppost qed ibelek, imma jista' jkun li mbagħad sempliċement waħħallu l-label tiegħu tajjeb u dan qed ibijaw issa. Ġab xi permessi forsi, eċetera, eċetera, u qed ibijaw. Ġifieri kemm importanti ma nabux man-nar, da jekk jiena dawn huma affarijiet li qed nikluhom u li qed jiffunzjonaw ġisimna, jekk jiena ma nafx qed niekol. Bġieħ il-bambin, noqgħod attent, di anke jiena ngħid lin-nies restaurants ara li fejn tiekol, ara li għandu l-permessi, ara li kollox sew ġieħ il-bambin għax inti ma tix tirriskja. Da jkun hemm food poisoning anke f'postijiet rinomati jaħseb wara kemm jiena ħanoqgħod nirriskja nixtri minn hemm minn hawn. Għax dak li kell ovvjament. Jiena qed nieklu u miegħi qiegħed jaħdem. Żvantaġġ ieħor ta' supplements ma jkunux ġenwini Brian huwa illi jekk ikunu għoljin fid-doża tagħhom, mela pereżempju hija ngħidu li huwa prodott illi da suppost itik ħafna vitamini. Minnu nnifsu ċertu ammont ta' vitamini ħajtelfek biex vitamini oħrajn ma jiġux assorbiti sew. Mela inti qed tibni kastell biex impoġġuha hekk u tħodd ieħor. Jiġifieri kemm irridu noqgħdu attenti illi jekk aħna bażikament Brian il-nutrienti, il-vitamini minerali qed jiġu mill-ikel diġà għandna bażi soda. Iva, prodott tajjeb jista' jkun iċċirata fuq il-kejk. Però normalment aħjar we play it safe u dejjem nieħdu pari. Eżatt, jiena naħseb li dik hija ideali ħafna li wieħed imur anke professjonist biex ikun jista' ittieħ anke lajnuna sew. Speċjalment ngħid naħseb dik kważi kull ġimgħa nkunu semmejniha. Fejn da nkun jien naf pereżempju xi ħadd ikun tani supplement li jiena għalija jkun ħadem u nkun sibtu tajjeb u mbagħad nibdew ngħidu x'ħadem fuq tad-dieħ li jaħdem ma' kulħadd għandu ħilħadd ieħor, però daw l-affarijiet ma jaħdmux hekk. Inkredibbli. U speċjalment kif qed ngħidu meta jkunu każijiet mediċi, Brian, meta inti għandek xi lista ta' pilloli li tieħu, anke ma tkunx lista, jekk inti għandek kundizzjoni waħda, vera riskjuża li tilab man-nar. Mela jekk pereżempju jien nieħu xi pilloli tal-pressjoni, kif nista' nieħu xi items pereżempju xi fat burners illi dak ħajkomplu jolluli l-pressjoni mola smewiet. Dawn huma affarijiet riskjużi jistgħu jkunu anke ta' ħajja u mewt biex ma nbeżżawx nies. Stejjer smajna?
sejjer fatali, forsi oraj, ta' min jesaġer, ta' min jħodak jgħidu l-overdose. Pero xorta, dejjem hu parir qabel ma taqbad u tagħmel deċiżjoni fuq kwalunkwe supplement il-liġi. Importanti. Però ovvjament aħna kif edna mirakli ma jsirux, jiġifieri jekk inti m'għandek ġdita tajba u inti ma tagħmel ebda eżerċizzju, ma nistennewx Jiena wieħed mit-tips inħobb nuża ma' nies li niltaqa' magħhom ngħidilhom jekk hemm claim illi tidher superfiċjali titleb xi 5 kilos f'5 ijiem pereżempju, dik diġà huwa biżżejjed biex indak il-prodott tpoġġih f'postu. Għax diġà qed jurik qed tipprova jingannak da qabel ma ġej għandek aħseb wara. Ekku, issa meta din nisemmu pereżempju l-eżerċizzju, naf li tkellimna anke fil-programmi ta' qabel m'għaliex li nibqgħu nifriskaw tal-memorja ta' telespettaturi, forsi hemm anke telespettaturi ġodda illi qegħdin iseguna. Bħala eżerċizzju aħna xi kemm qegħdin ngħidu kuljum għax forsi jkun hemm ħafna min jgħidlek jien isma' bil-lifestyle tiegħi jiena impossibbli li nagħmel eżerċizzju kuljum. Ekku. Ara, l-ar ħaġa nistgħu nagħmlu Brian, illi f'daqqa waħda ħajjitna pereżempju ssir eżerċizzju biss. Naf li l-maġġoranza tan-nies huwa bil-kontra, illi isma' ħej għandi ċans għat-tfal, għall-familja, għal kollox barra l-eżerċizzju. Però hemm min l-estrem liħor illi leħi jekk ma jitrenjax satej kuljum, ejsu ħanajdlek ħata għad-dinja. Fil-verità, aħna rridu ninvestu kwalunkwe ħaġa, Brian. Ġifieri jekk jiena rrid nistudja xi ħaġa, m'għandix għalfejn bil-fors nagħmel satej kuljum. Skont suġġett ikun ta' ġissamba dik xi ħaġa oħra. Però jekk ngħid kuljum qed nistudja nofsija, jiena f'sena ara kemm il-sija ħankun studjajt. U jekk kuljum qed nitrenja nofsija u nofsija sura ta' nies, jiena ara kemm il-sija ħankun għamilt f'sena. Ġifieri mhix kwistjoni ta' ejja jiġri issa la jiena mbaċċa 6 sigħat kuljum ġim, ħampatti għal dak iż-żmien kollu ma'. Għax kultant aħna naqra dik l-idea żbaljata li trid tmur biex ikollok pereżempju sezzjoni ta' taħriġ fiżiku sew tittamel jinnaf il-fuq minn sija satejn il-ġim. Kuljum, allura jkun hemm mies ħansitra jibda jaqta' qalbu għax jgħidlek jiena m'għandix dak il-ħin ta' kuljum. Huwa x'tagħmel mhux kemm iddum Brian, dik hija kruċjali ħafna ħafna ħafna. U kif qed ngħidu jew nejja jew maħruqa, inti semmejt li qed li allura darba fil-ġimgħa tieħu xi ħaġa li toġbok pereżempju, bla dubju ta' xejn. Imma dan hawn nies Brian, illi jekk qed jgħidu qed jagħmlu dieta, mit-tnej sal-ħadd jiżdu sal-inqas gramma. Orrajt illi inti jkollok idea ta' x'qed tiekol, l-ammonti huwa tajjeb. Imma ma tissibhom, illi jekk pereżempju qataw qalbhom għal ftit ta' żmien, mhux talli ma jibqgħux jiżnu ma jibqgħu jagħmlu xejn, talli kwalunkwe item li kienu qed jieklu parti mid-dieta li kellhom qabel imorru l-estrem l-oppost liħor. Mbagħad jgħidu ara Marelli mela sewwa. Għamilt 6 xhur bid-dieta pereżempju nqas 6 kilos. Issa ma leġa bdejt niekol l-imbarazz, erġajt tellajthom kollha f'daqqa. Żgur għax kinti ma sax inkunu jew nejja jew maħruqa, tivvendika ruħek minn kollox. U bad tkun hemm ħafna wkoll li anke ġrat lili ta' personalment fejn tibda taqta' qalbek illi tgħid mela jiena xi darba ħanqos mingħajr ħelu. Eħku. Ejn xi darba ħanqos mingħajr ħelu. Però li jiġri li iktar kemm jgħaddi żmien iktar ħadd tiġi faċli. Jiġifieri iktar kemm jgħaddi l-żmien dejjem ħadd naqqas iktar. Dik waħda, imma l-ar ħaġa wkoll nistgħu nagħmlu l-ġisimna li tgħidlu lil moħħna speċjalment. Isma' hi, ħelu millum il-qudiem daqshekk. Għax iktar ħajġ, dak inti kull ma tara ħelu wara naqra dak ma nistax nieħdu wara naqra u għajt li ħadd tagħmel xi ħaġa biex xi mod tiżgiċċa u tieħu l-ħelu. Kien xi tifel pasta żgħirek li straqt ir-remot pereżempju biex toqgħod tara xi kartuns li huma. U bħalissa żgur li anke perswas li hemm ħafna mit-telespettaturi tagħna li qegħdin issegwuna bħalissa qegħdin jitbismu. Għaż żgur li xi darba oħra minn jom imorru niftu dak in-naqra kexxu anke bil-lejl. Aw min għandu jinnara problema. Iva, ara Brian, b'mod ġenerali jista' jkun ukoll li tkun anke xi ħaġa ħafna iktar komplikata, bħal pereżempju dik li jgħidula food eating disorder, fejn hemmhekk ta' min speċjalment malajk hemm jista' jkun infittxu l-parir ta' xi food eating disorder specialist importanti ħafna. Mhux biex nalarma n-nies, ma jfissirx li min iqum forsi jieħu dik ix ħaġa ħelwa wara li jkun għamel toilet għandu eating disorder, le. Però jkun hawn min iva li bagħti minn ċerti kundizzjonijiet ta' overeating, pereżempju, illi jsir ta' spiss l-importanti li nfittxu l-għajnuna. Però aħna ma jistax ikun illi nesaġeraw fi kwalunkwe ħaġa. Mela inti tagħti allowance lilek innifsek, tajt isma' jiena, pereżempju, meta ħajkolli l-eblieba xi ħaġa żgħira, naf għax nista' mmur. U aħna mela parti mill-pjan tiegħi. Naf illi isma' jiena għandi, pereżempju, allowance ħanejt jien, naf ħanieħu 5 mill-ħelwiet iż-żgħar. Pereżempju, meta jkolli dik xi ħaġa, l-importanti titgħallem tikkontrolla. Għaliex? Għax aħna il-bidla tiġi b'80% tal-affarijiet li nagħmlu, mhux bil-100%. Ġifieri jekk jiena 80% ta' dak li nagħmel matul il-ġimgħa qiegħed fid-direzzjoni tajba,
ta' min u jista' jkolli dik il-laxkezza ta' 20%, ngħid jiġifieri pereżempju kultant. Flok ma trenjajt 3 kwarti għamilt nofsija, flok ma trenjajt nofsija għamilt 25 minuta. Flok ma kilt kollox bleżat, kien hemm jumej fejn jiena ħadd xi ħaġa żejda. Jiena xi ħaġa li Parti me 20%. xi ħaġa li anke ħadmet għalija Matteos kienet li nipprepara minn qabel. Dik Bniedem avżat nofsu armat, tajjeb jiġifieri. Ma kif qed tgħid inti jekk pereżempju jien naf jew tkun mort xi mixja jew kellha tkun mort tal-ġim, ma tkunx għamilt wara mbagħad Mela kemm hu eżempju tajjeb. ħatmur ovvjament tkun trid tikol kull ma tara qudiem għajnejk. Eżatt. Allura inti meta tkun inti preparajt minn qabel, Taf li taf għandek li mort kollox. hemmhekk għandek il-platt lest u ċ-chances li forsi tmur tieħu xi ħaġa li mhux suppost tieħu ħajkunu ħafna. U tajba ra kemm ġibt eżempju perfett inti, illi meta jkollok kollox pjanat, anka jekk żgarrajt xi naqra, taf kemm żgarrajt. Għax jiena l-bija kien kollox sew, mela naf li mbagħad dak li kelli żejjed, forsi kelli dak l-ammonti illi ma kinux parti mill-pjan. Hemmhekk ma waqgħetx id-dinja, diment illi jiena mhux qed nagħmilha ta' spiss dil ħaġa. B'mod regolari u dak qed iħalli r-riżultat. Tajjeb, hemmhekk nista' ovvjament ngħid, all right, mela jiena iddevjajt xi ftit, però naf illi I will be back u naf illi nista' nkompli fi triq tajba. Eżatt. Grazzi ħafna Matteos li kont magħna nħeġġeġ anke lilkom it-telesfutur jekk forsi għandkom anke xi suġġetti jew kellha xi mistoqsijiet għal Matteos, tistgħu tibatulna fuq il-paġna ta' Facebook tagħna Lifestyle & Co. jew kellha tibatulna email fuq lifestyleandco@tvm.com.mt. Grazzi ħafna Matteos li kont magħna appuntamenti ieħor flimkien ikun għal ġimgħa d-dieħla aħna minn hawnhekk ħammorru għal ftit reklami narakom minn hawn ftit ieħor.